L-ideja bdiet fl-2016 konna din il-maħżen tal-kartun u qbadna diskussjoni fuq dawn l-istatu li naraw mifruxin madwar Malta u Għawdex u bdejna ngħidu kif qatt ma saret waħda fil-Gargur. Niftakar meta ndbaħna u rajna li żmien qed joqrob sabiex infakru l-ġrajja ta' 250 sen ilu meta ġiet l-istatwa titolari fostna ta' San Bert li nsibu ġewwa l-Knisja. Għadna biex nippruvaw nibdew naraw biex forsi xi darba ikelna San Bert fuq pedestal fit-toroq tar-raħal tal-Gargur. L-aqda Monument San Bartolmew il-kumitat tagħha magħmul minn nies li huma minn tan-nar, tal-banda, tal-armar, mill-Kunsill Lokali wkoll sabiex nibdew naħdmu fuq il-proġett. Fl-2019 taqadna għamilna sena bej wieħed u ieħor isu sena naħdmu biex nġibu l-permessi, naraw minn jaħdem. Kellna x-xewqa wkoll li l-monument ta' San Bartolmew jinħadem minn artist Malti u fil-ġebla Maltija wkoll biex inżommu wkoll anke mal-estetika tal-pjazza, mal-Knisja, mal-erba' Evanġelisti li naraw madwar it-suntir tal-Knisja. Morna l-artist Joseph Mikallef ta' Birkirkara u ħa pjaċir ħafna meta għadnilu. Għadnilu biex jagħmlilna disin u abbozz ukoll nilu x'nixtieq u aħna msomma u għamilhomna rajnihom u qbilna mill-kumitat qbilna tajjeb li ngħidu wkoll li l-proġett kollu nġabar fi żmien tal-pandemija, ġifieri attivitajiet ma tellajniex. Għaldaqstant inġabar kollu bid-donazzjonijiet minn nies tal-Gargur u kif ukoll minn devoti ta' San Bartolmew. Minn barra donazzjonijiet fil-ġbir ta' fondi fil-proġett kellna ħafna għajnuna wkoll minn nies u mill-Kunsill Lokali għajna ħafna wkoll, għajnuna ħafna individwi fix-xogħol ta' tqejjid u dak kollu li huwa materjali, ġifieri kieku ma kellniex ġillajnuna l-ispiża kienet tkun ħafna ikbar. Għal din l-okkażjoni feluq il-250 sena statwa titolari fostna u kif ukoll li qed jaħbad ukoll l-1960 sena mill-martirju ta' San Bartolmew. Ħadd ħsieb ukoll ktieb u ġie ppubblikat madwar xahar ilu, ħajkun qed jinbigħ ukoll waqt il-ġimgħa tal-festa min ikun jixtiequ u nhar is-sibt li ġej ukoll jekk Alla jrid se nkunu qegħdin ninawguraw il-Monument ta' San Bartolmew fil-pjazza tar-raħal tagħna. Minn dawn l-erba' kelmiet nirringrazzja lill-poplu Għarawri kollu, lil kull min ikkontribwixxa u lill-volontiera u lill-ħaddiema kollha u nawgura l-festa tajba l kulħadd.